Akbar ma tkun l-isfida, akbar is-sodisfazzjon. Kien b'dan il-mod li l-Prim Ministru Robert Abela beda d-diskors tiegħu f'ċerimonja li markat il-bidu tas-servizz tant mistenni tal-Fast Ferry bejn il-kapitali Maltija u l-Gżira ta' Tletoljiet. Iż-żewġ kumpaniji li se jaħdmu dan is-servizz se jkollhom bejniethom 44 vjaġġ kuljum mill-Imġar Għawdex lejn il-Belt u lura. Dan ifisser li flimkien ma' 72 vjaġġ li jsiru kuljum il-GoZo Channel se jkunu operati mal-120 vjaġġ bejn iż-żewġ gżejjer f'temp ta' 24 siegħa. B'żewġ katamarani tal-kumpaniji li se jaħdmu s-servizz fl-isfond, il-Prim Ministru nnota li l-vjaġġ bejn Malta u Għawdex bil-Fast Ferry se jsir f'inqas minn 3 kwarti u allura se titjieb il-kwalità tal-ħajja tal-familji għaliex se jiżdied il-ħin id-dar u jonqos l-iskariġġ, tant li ddeskriva din il-miżura bħala waħda mill-iżjed li tilħaq bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja. Meta fl-aħħar ġimgħat kont qed nitkellem dwar dan is-servizz, avviċinani ħaddiem Awċi li juża trasport pubbliku normalment, jaħdem hawnhekk il-belt, u qalli li b'dan is-servizz se jkun qed jirbaħ jew jifranka satejn kuljum. Siegħa filgħodu u si oħra filgħaxija. F'ġimgħa 10 sigħat u f'sena 500 siegħa. Id-doppju ta' kemm f'sena u intitola tal-lif. Spjegali kif dawn is-satej kuljum għalih kienu se jfissru aktar ħin mal-familja. Il-Prim Ministru qal li dan il-pass seta' jsir grazzi għat ħaddim ta' prinċipju li jissimbolizza dak li jemmen fih il-Gvern li l-Istat jipprovdi l-opportunità biex il-privat kun jista' joħlom u jikkompeti biex joħloq servizzi ġodda ċittadini, jiġġenera x-xogħol u jkabbar l-ekonomija. Dr. Abela qal li jemmen fil-potenzjal ta' dan is-servizz għaliex il-baħar minn dejjem kien sors ta' ġid tal-poplu u dan il-Gvern iridu jkunu parti mis-soluzzjoni biex tkun iffaċilitata l-ħajja ta' kuljum ta' ħafna Awċin. Dan hu proġett ieħor f'sensiela li ma taqtaqat li raw l-investiment jibqa' jiżdied, ix-xogħol jinħoloq u l-kwalità tal-ħajja tal-Awċin u l-Maltin issalvagwardjata. Fl-istess ħin li ħadna ħsieb is-saħħa ta' kulħadd biex konna ta' eżempju għal pajjiżi oħrajn. Għalhekk jien fiduċjuż għax naf li meta rridu naslu jirnexxielna. Bħalma se jirnexxielna naslu sa Għawdex f'anqas minn 3 kwarti. Il-Ministru għal Għawdex Klint Kamilleri qal li din hija ġurnata li l-ħaddiema u l-istudenti Awċin ilhom jistennew żmien twil. Qal li l-ewwel traġett ta' dan il-Fast Ferry huwa żvilupp notevoli għal Gżira Awċija li se jtejjeb l-aċċessibilità u jagħmel lil Għawdex destinazzjoni tal-ogħla livell. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Ian Borg qal li grazzi għall-impenn tal-Gvern mal-poplu Awċi dan il-proġett sar realtà wara ħafna xogħol u enerġija. Intant, qabel l-ewwel vjaġġ bil-katamaran, il-Prim Ministru flimkien mal-Ministri Borg u Kamilleri kixfu plakka u wara irħewla lejn Għawdex fejn waslu l-imġar bil-katamaran tal-Virtu Ferries u ġew lura Malta bil-katamaran tal-GoZo Fast Ferry. Intant, mit-tlieta l-kumpanija Malta Public Transport bdiet żewġ rotot ġodda li joffru lil passiġġieri tal-Fast Ferry bejn Malta u Għawdex vjaġġar faċli meta jaslu fit-terminal tal-Belt Valletta minn Għawdex. Fis-qarrija mill-Malta Public Transport intqal kif dawn ir-rotot huma r-rotta 300 u r-rotta X133. Ir-rotta 300 titlaq mill-waqfa l-ġdida tal-Askares kull 10 minuti mill-wasla tal-katamaran u tmur qrib il-Junior College, l-Università u l-Isptar Mater Dei. Fil-waqt li r-rotta X133 li se tkun mingħajr ħlas se tmur mill-venda tal-Belt sat-terminal tal-Fast Ferry. F'din l-istqarrija ntqal kif il-klijenti jistgħu jużaw it-Tallinja Card biex iħallsu għall-vjaġġi tagħhom għaż-żewġ operaturi tal-Fast Ferry.